Id-dritt tal-ħajja huwa intrinsikament marbut mal-kunċett tad-dinjità umana. Dan jimplika li l-ħajja tal-bniedem hija protetta mill-istat minn terminazzjoni intenzjonata minn terza persuna, kemm jekk tkun tabib jew koċ ċittadin. Ir-reliġjonijiet teistiċi bħall-Kristjaneżmu u l-Islam jinterpretaw id-dinja tal-bniedem f'relazzjoni ma' Alla il-ħalliq tal-ħajja. Dan jimplika li kulħadd huwa responsabbli lejn Alla biex jipproteġi dik il-ħajja stess illi Alla ħalaq. Dan id-dokument jirrifletti fuq żewġ raġunijiet li jistgħu jirriżultaw f'eċċezzjoni fir-regolamenti fejn tidħol il-ħarsin tal-ħajja taħt kull kundizzjoni, l-eutanasja u l-abort. Iż-żewġ kwistjonijiet ġew diskussi b'mod intensiv mhux biss fil-komunitajiet insara u Islamiċi, iżda wkoll fid-diskorsi pubbliċi. Iż-żewġ reliġjonijiet jirrappreżentaw il-protezzjoni tal-ħajja u jiddefinixxu fid-dettall kwalunkwe ċirkostanza li taħta l-eċċezzjonijiet huma leġittimi. Il-mistoqsija tal-riċerka hija għalhekk jekk l-attitudnijiet dwar l-eutanasja u l-abort fost iż-żgħażagħ Kristjani u Musulmani fil-Ġermanja humiex influwenzati minn konvinzjonijiet reliġjużi. L-analiżi empirika turi illi l-affiljazzjoni u l-impenn reliġjuż huma rilevanti biex jiġu valutati l-eutanasja u l-abort. Unnatu merħba l-Ijak Ahmed Atif. How are you, my brother? Grazzi, jien tajjeb u nispira int il-familija tijek u familija ta' F-Living. Kulħad għad jien sab tajjeb u jem kessa, jem xita kull-jum kważi. U nispira li kulħad jien sab tajjeb u anke nappella l-semija tagħna wkoll biex jihdu ħasib. Sabiex ħatma jimrad, għax matul dan il-dan iż-żmien, jekk ma nieħdux ħsieb sew, allura wieħed jekk persuna waħda fid-dar jekk jimrad, hemm jista' jkun il-familja kollha jimrad. U minħabba dawn din is-sitwazzjoni tal-pandemija huwa ħafna importanti li nieħdu ħsieb sabiex ħatma jimrad fid-dar. U anke meta t-tfal moru l-iskejjel u anke jmorru aħna jmorru fi post ta' xogħol, allura huwa importanti li kulħadd jieħu ħsieb propjament fuq dawn il-ġranet tal-kesa. Jiena naħseb li huwa mument issodtu anke wkoll li hemm il-pandemija konna ngħidu ejjew nieħdu ħsieb xulxin. U llum aktar minn qatt qabel irridu nieħdu ħsieb verament lil xulxin. Ma jinteressanix biss minn nfusna u allura nippruvaw nwarbu l-egoizmu tajjeb u nħarsu anki aktar lej inklużjoni li nkunu eżempju ta' rispett għal xulxin bibtijaj. Dak huwa l-appell ċar minn naħa tiegħi u anki wkoll minn naħa ta' Atif. U jekk permetti li Karl, jien irid biex nappella xi ħaġa oħra qabel ħa tibda dan is-suġġett. Go ahead. Li matul dawn il-ġranet tax-xita hemm nara li hemm nies li jimxu fuq il-bankini, hemm nies anzjani, hemm nies li jġorru xi affarijiet, xi bgalli, xi basket, u ħafna drabi nara li l-karozzi n-nies meta jsuqu b'mod ħażin. U ma jarawx li hemm persuna fil-ġenb li qed jimxi u mxarabhom. U jaħsilhom. U jaħsilhom. U ħafna drabi jien nara. Jiena bil-Malti ngħidlu huwa blajta jiena wkoll. Diħrixt mill-karozza hawnhekk u għamlu li xawe. Ok, hekk jagħmlu iva. Allura iva importanti li naħsbu fuq ħadd ieħor li kif ngħidu li aħna kull darba. Naraw li jekk jien se jkun hemmhekk kif inħoss jien. Allura huwa importanti li nagħmel dak li huwa nixti għalija għal ħadd ieħor. Huwa importanti li bniedem kulħadd kull wieħed u kull waħda minn għandu biex isu b'mod rispettiv rispett sabiex in-nies li qed jimxu fil-bankini anke t-tfal, ix-xjuħ, nisa. Il-pubbliku ġenerali huwa importanti li nieħdu ħasibhom. Kieku naħseb nimxu f'dan il-mod illi npoġġu lil nfusna fis-sitwazzjoni ta' ħadd ieħor, l-affarijiet ikunu ferm aktar differenti, anke meta noħolqu l-argumenti, anke meta nipproponu xi ħaġa. Anke meta nkunu qegħdin nipproponu xi ħaġa bejnietna, bejn il-koppji, bejn il-ħbieb, bejn l-aħwa, bejn il-ġenituri u l-uliet.
Ejja naqilbu dak li inti qed tipproponi jew dak li inti qed tagħmel kieku inti qiegħed il-parti l-oħra, in-naħa l-oħra, kieku l-affarijiet jimxu totalment differenti. U anke wkoll das-suġġett. Das-suġġett huwa suġġett naqra kontroversjali mhux ħażin. Il-ħajja. Naqblu illi l-ħajja hija sabiħa. Naqblu l-koll u naħseb li ħafna minna fil-maġġoranza ta' dawk in-nies assoluta li qegħdin isegwuna huma favur il-ħajja. Issa l-awtonazja u l-abort. Għandna npoġġuhom fl-istess keffa għaliex. Għaliex l-abort għandek xi ħadd illi qiegħed jitħawwar fil-ġuf fil-mara u allura m'għandux vuċi. U allura xi ħadd li titkellem għalih. Fil-waqt illi persuna li qed jitlob l-awtonazja u persuna probabbilment adult, tajjeb, u għandu xewqa illi jagħmilha u fuqu. L-abort qegħdin nagħmlu xi ħaġa fuq ħadd ieħor, fuq ħajja oħra. Poġġihom fuq l-istess miżien? Iva, bħala riżultat huwa l-istess. Jiġifieri, qed il-bniedem jieħu il-ħajja ta' ħadd ieħor u dan skont it-tagħlim Iżlamiku huwa qatil. L-eutanażija u anke l-abort. Huwa ċar li dan huma qatil tal-persuna. Għax ħafna drabi kif ngħidu, jekk nitkellem dwar l-eutanażija, in-nies jgħidu li ma jistgħux jiffordjaw it-tbatija. Allura, kif nafu il-limitu tal-persuna li wassel f'dik il-limitu? Levelet, it-tieni. Min għandu biex jippermetti dawk l-affarijiet? U lil min u lil min ma jistax. Allura, jekk nagħmlu dawk l-affarijiet, nidlu ħaniftu l-Pandora box kif ngħidu bil-Ingliż, u ma naslu x'imkien. Illum, pereżempju, jekk nagħtu permess għall-eutanażija, għada jupitada il-bniedem, max bniedem mhux kuntent. Jien naf nifhem li dawk l-affarijiet jiġru meta il-bniedem qed iħoss nuqas ta' paċi u slim ġo qalbu. Allura irid biex jieħu u jsib il-paċi vera imma b'mod negattiv bħal eutanażija. Allura importanti li l-bniedem jekk irid ifittex il-paċi l-aħjar mod huwa alla jgħid fil-Koran imgħaddes li il-paċi jista' jinsab biss fit-tifkira u fil-maħabba ta' Alla u bis-servizz tal-ħolqin tiegħu. Allura jekk iridu paċi vera, allura immorru fit-triq it-tajba mhux il-ħażina. Jekk illum il-ġurnata nagħtu permezz lil xi ħadd biex jista' joqgħod jieħu l-ħajja tiegħu b'idejh, għada jupitada il-bniedem se jitlob li jien irid ukoll bżonn biex nista' nagħmel suwiċidju. Allura ħa nagħtuhom permezz għal suwiċidju wkoll? Allura meta il-bniedem jassal għal xi punt irid xi ħaġa oħra. Jiġifieri aħna mhuwiex kuntenti u dawn l-affarijiet tal-ħajja u l-mewt fi skont it-tagħlim Iżlamiku huma l-autorità ta' Alla biss. Alla jgħid fil-Kuran imgħaddes li dak huwa Alla biss li jista' jagħti il-ħajja jew il-mewt. U ħadd ma għandu dritt biex jindaħal fuq dawn l-affarijiet li huma fid-dumin tal-ħalli. Jekk il-bniedem se jmur fuq dawk il-areas li huma tal-ħalqi, ħalli, allura aħna se nħolqu problemi u kwistjonijiet ġodda għalina u għas-soċjetajiet tagħna. Islam jgħid, l-Islam jgħid b'mod ċar li l-eutanażija mhuwiex permessibbli u ħafna drabi n-nies li jargumentaw li minħabba eutanażija aħna ma nistgħux naraw xi ħadd għażiż jew maħbub tagħna ibati. Jiġifieri, huma jgħidu li se jieħdu il-ħajja tal-maħbub tagħhom sabiex ma jrid ma jistgħux jarawh fit-tbatija. Biex ma jbatix iżjed. Ma jbatix iżjed. Imma jekk ndaħlu fid-dettall, huma ma jridux biex jisofru miegħu, għalhekk iridu biex jieħdu ħajja tiegħu.
Inti jettajt, li naslu f'konklużjonijiet, meta aħna ngħidu l-isma, aħna nikkumpanjaw persuna illi fuq ix-xewqa tagħha titneħħi ħajjitha, ma nkunux qegħdin biss nuru kompassjoni lejn persuna li hija qiegħda tbagħti, imma wkoll inkunu qegħdin niħilsu aħna, ħannuża l-kelma niħilsu. Mid-batijiet li aħna nkunu għaddejjin minħabba sentimenti li nħossu għal dik il-persuna. Iva, naħseb dan huwa l-argument, dan huwa punt li huwa ħafna drabi jgħod iktar. Għax bniedem illum il-ġurnata kif nafu il-bniedem sar egoistiku. Kollox irid għalih innifsu. U ma jrid biex jagħti l-ħin tiegħu lill-ħaddieħor biex juhu kumpassjoni l-imħabba. U ħanina juri ħanina li ħad ieħor. Allura irid kollox għalih innifsu. U meta ma jistax ġara l-membru tal-familja tiegħu li jibati, allura jrid biex jista' jingħata permess sabiex inneħħu l-ħajja tiegħu sabiex ma jsofrix u lanqas huma minħabba l-persuna li qed ibati. Ok, ħan nistieden it-telespettaturi, ejja, witħlu magħna f'diskussjoni, din hija diskussjoni interessanti dwar l-abortu l-awtonazja, għandna wkoll l-opportunità illi qegħdin nisimgħu il-verżjoni anki wkoll ta' Liaq Ahmed Atif illi jirrappreżenta il-ħafna Musulmani li jgħixu anki wkoll f'pajjiżna. L-Islam hija ċara illi huwa kontra. Anzi, huwa favur il-ħajja imma huwa kontra l-awtonazja u l-abort. U allura tajjeb li nistgħu wkoll niħlu f'din id-diskussjoni. Aħna bħala Kattoliċi insara, Kattoliċi li aħna nafu illi ma naqblux ma dawn l-affarijiet għaliex nemmnu li Alla huwa tant kbir illi jista' jagħmel ħafna eġubijiet fuq il-bniedem u l-istess ħaġa il-Musulmani hawnhekk nistgħu ngħidu illi qegħdin fuq l-istess bonari. U allura tajjeb li niddiskutu dawn l-affarijiet. Issa mill-banda l-oħra però ħafna nies jgħidulek jgħidu Atif illi jisma' dement illi jiena m'iniex qiegħed imweġġel il ħadd ieħor, issa tajjeb l-ismu mhux itweġġa' sentimenti tiegħi għax jiena nħoss li nara persuna illi jew li jagħmel abort jew li nkella li jagħmel awtonazja, ma fil-verità persuna jgħidlek isma' jiena għandi dritt li nikkontrolla li l-nifsi jiena adult, it-tarbija li qiegħda ġo fija jien naf jekk għandi x'inżomma ħajja jew le, u tant ieħor jgħidlek jien rrid nagħmel l-awtonazja x'jien ma niflaħx iżjed bit-tbatija kemm jien u anki wkoll dawk li qiegħdu rubija pereżempju. Pereżempju jekk nitkellmu dwar l-awtonazija, il-kwistjoni ta' tbatija. Aħna nafu li fis-soċjetà hemm nies li jekk għandhom tbatija żgħira jollu s-saqaf fuq rashom. Imma hemm nies li qed anke jekk ibatu ħafna ibatu f'paċenzja u ma jollux leħinhom u ma jagħmlux affarijiet ma jagħmlux storbju minħabba din is-sitwazzjoni. Allura kull bniedem għandu toleranza ta' tbatija differenti skont il-natura tal-persuna. Għalhekk kif nistgħu nafu li issa l-bniedem wassal sa tali punt li ma jista' jiffordja jibati iktar? Min jista' jifhem? Allura jekk niftu din is-suġġett, din il-Pandora box, fejn naslu? Dik hija l-mistoqsija tiegħi. Għada jupitada, jekk xi ħadd irid xi ħaġa oħra ħanatuhom? Le, allura hemm żgur għandhom xi limiti fejn inpoġġu linja li l-bniedem this is red line ma nistgħux jmorru lil-lin oltre minn din il-linja. Allura hemm għandu jkun limitu. U jekk għada jupitada xi ħadd jitlob iktar, allura x'namlu? Ok, nixtieq nħu l-okkażjoni biex ngħid grazzi lit-telespettaturi tagħna kemm jagħtu każ u kemm juhdu ħsieb il-produzzjoni tagħna tkun b'saħħitha u effikaċi. Grazzi Lewis minħazza bar ħadd il-parir tiegħek ukoll. Napprezza ħafna illi dejjem insibkom hemm miegħi.
dak huwa sabiħ ta' dan il-programm u ta' dan l-istazzjon. Ħanieħdu l-ewwel telefonati, grazzi ħafna ħbieb li bdejtu wkoll tgħinuni fil-mistoqsijiet permezz tal-linja telefonika tagħna 27 500 500 27 600 600. Il-ħin huwa s-sija. Hello? Hello. Insellimlek ħabib. Hello, nista' nitkellem jekk jogħġbok? Jekk jogħġbok, insellmulek. U proċess tal-programm. Ħa saqsik ħaġa jekk jogħġbok. Issa daw affarijiet li jiġru jiġifieri fuq l-abort. Issa jekk jindika nagħmlu mod l-iskrin li t-tarbija ġejja immankata. Ġejja difettuża ġifieri. Okay. Difettuża, jindika nagħmlu mod li ġejja bil-hydrokefosis ġifieri. Attifek kolla l-mafrata rasa kbira ġewċeġej ħazin ġifiri. Jien naħseb li ma nafx xa nistaqsi ġifiri. Huwa sewwa li jsir l-abort li tħeles. Milli tibqa' mora kollu di defettuża. Sinjur, nirringrazzjak ħafna u għamil punt interessanti ħafna. Ok, il-sinjur uża terminu tarbija defettuża. Semma wkoll kundizzjoni. U t-kondizjoni li semma konxu tagħha jiena wkoll hija kondizjoni orribli. Naf persuni li kellhom trabi b'din il-kondizjoni li għexu għal diversi snin, illi l-assistenza il-ġenituri batew ħafna ma kienu l-gostu l-pjeċir tagħhom li għandhom dan l-anġlu, dan il-każ kien tifel u mbagħad eventwalment sar ġuvni wkoll. U allura huma jgħidulek illi qatt ma kienu rridu li jiġrilu xi ħaġa lil dan it-tifel. Issa dan it-tifel qed ngħidlek twieled b'dan it-tip ta' mard sfortunatament. Ok, x'inhi l-opinjoni tiegħek dwar dan li qalilna s-sinjur? Iva, kif qed inti dan huwa mistoqsija jew punt tajjeb ħafna, l-Islam u reliġjoni oħra kollha jaqblu fi qadussija tal-bniedem. Il-bniedem huwa l-bniedem jekk għandu xi problema tas-saħħa jew le, jekk huwa twil, jew abjed, jew isved, jew aħmar. Il-bniedem bħala l-bniedem għandu qudusija u sagrament tiegħu. Allura dak għandna biex naqblu u f'dan is-suġġett. Meta t-tifel li nafu li ġew il-ġuf qed ibati minħabba xi kondizzjonijiet, allura ma nistgħux anke nneħħu l-ħajja tiegħu. Għaliex? Alla ħala dik id-dinja. U ħafna drabi alla God puts us on trial sabiex jagħtuna reward. Per eżempju, alla poġġina l-prova. Mela, għax dawk in-nies meta għandhom bżonn, is-soċjetà għandha biex tieħu ħasibhom. Il-ġenituri għandhom biex jieħdu ħasibhom sabiex meta nieħdu ħasib ta' dawk in-nies li ibatu anke kwalunkwe sitwazzjoni. Alla irid minna biex aħna niksbu il-pjaċir u r-reward minn għandu. Allura dan min-naħa l-oħra jien nifhem li hija barka għas-soċjetà u għall-familja sabiex jiksbu l-aħjar pjaċir u l-aħjar premju minn għand Alla. Dik hija sija tal-prova għall-individwu. U anke Alla jgħid fil-Kuran li meta l-bniedem jibgħat minħabba xi ħaġa, Alla qed inneħħi d-dnubijiet tiegħu bid-dik minħabba dik it-tbatija u qed jifta it-toru tajbin għalih f'din id-dinja u anke fil-ħajja l-oħra. Jekk kif inti semmejt ukoll, li jekk aħna jridu biex nifmu. Hemm naraw l-ġenituri li għandhom tfal b'xi kundizzjoni speċjali, huma qed ferħanin mat-tfal tagħhom. Allura jekk il-familja m'għandix problema, għaliex aħna bħala soċjetà nollu leħina kontra dawk l-affarijiet. Aħna biex ngħinhom nagħtuhom daqqa tit is-soċjetà, il-pajjiż u anke l-komunitajiet, il-ġirien, il-familji, il-membri tal-familja extended family għandu biex jieħdu ħsieb ta' dik it-tarbija sabiex flimkien nagħtuh il-ħajja diċenti
u aħna bħala il-komunità, bħala il-familja, bħala il-soċjetà, bħala il-pajjiż niksbu l-aħjar pjaċir u reward minn għand Alla. Rigal minn għand Alla. Rigal minn għand Alla. Għalhekk jien aħna l-Islam ma jaqbilx li jekk Agi, anke per illum il-ġurnata nafu minn ħabba. L-Islam ma jaqbilx li għandek tneħħi l-ebda ħajja taħat. L-Islam jagħti eċċezzjoni waħda biss. Li jekk il-ħajja tal-lom hija fi periklu minħabba t-tifel, anke jekk tarbija. Minħabba tarbija, allura imbagħad jekk tobba jgħidu li jekk salva l-ħajja li hemm. Iva. U imbagħad dak il-abort huwa permessibbli minħabba l-ħajja tal-lom biss. Allura dik aħna din hemmx hekk. Iva, u anke dan l-aħħar kont nitkellem ma' xi ħadd minn li huma favur il-ħajja, kont nitkellem magħhom u huma qalu li anke fil-prattika tal-Martyr Day Hospital fuq pajjiżna huwa dak li kull meta il-ħajja tal-lom hija fi periklu, it-tobba issalvaw il-ħajja tal-lom qabel it-ħajja tat-tarbija. Ħanieħdu aktar telefonati, sinjuri 27 500 27 600 600, nitlobkom illi tipparteċipaw. Sinjur, għajjem diskussjoni kbira ħafna anki wkoll fiħdan l-istudio tagħna, kulħadd qiegħed jitkellem fuq dak illi qal dan is-sinjur, u probabbilment anke intom fid-djar tagħkom. Nixtieq nisma' aktar minn għandkom kif taħsbuha. Anki wkoll fuq persuni illi forsi huma ġenituri ta' persuni b'kundizzjoni. Persuni illi għaddejjin minn dan il-kalvarju, minn dan dawn il-weġat kollha. X'inhu l-ħsibijiet tagħkom? Kien aħjar illi kieku t-tarbija ma twildiċ? Kien aħjar illi kieku intom ħadtu xi tip ta' deċiżjoni? X'inhu l-ħsibijiet tagħkom dwar dan is-suġġett? Jien perswas li fil-maġġoranza nerġa' ngħid assoluta jkoll nabbuża u nażżarda ngħid maġġoranza assoluta, jgħidulek illi le alla baddak u jiena irrid nerfa' dak is-salib. U naħseb illi ħafna minna għandhom dan it-twemmin. U suċċed xejn antipatiku ta' biex tiddiskutih, mhux qegħdin niddiskutuh mill-att xjentifiku jew il-mod ta' kif tista' tkun espert fuq dawn l-affarijiet, ma din nitkellmuh bħala ċittadini, bħalek illi qed issegwina bħalissa, għax dak huwa s-sabieħ ta' dan il-programm. Il-linji tagħna nerġa' ngħidilkom huma miftuħin fuq 27 500 500 27 600 600, qegħdin nitkellmu fuq l-awtonazja u l-abort. Però qabel ma nieħdu telefonati qed jindikaw li għandi dan il-messaġġ li rid noħorġu minħabba l-qegħdin fil-ġran isbieħ tal-Milied f'Oman. Illum ninsab fit-triq il-Wied Birkirkara, eżattament quddiem Martina's Souvenirs and Gifts. Ejjew miegħi ħalli taraw xi ġmiel u x'atmosfera għaw tal-Milied. F'dawn iż-żminijiet ikun mimli dekorazzjonijiet tal-Milied. Diffiċli biex f'qas il-ħin norukom dak kollu illi hawn. F'dan il-ħin ħantukom biss Toma. Kif qegħdin taraw tant kemm hawn dekorazzjonijiet mill-isbaħ illi tista' tħallihom id-dar esebiti s-sena kollha. Ma jistax jonqos kif jista' wieħed qiegħed jinnota hawn minn kollox. Nutcrackers, il-Father Christmas, hawn ukoll prasepi kemm klassiċi kif ukoll kontemporanji u moderni. U kif jista' wieħed ma jinnotax hawnhekk dawn il-Christmas villages mill-isbaħ jixalu bil-mużika movimentati ta' kull qies u ta' kull għamla.
Ejja fl-imkien mal-familja tijak ħalli tidħol fl-ambjent tal-miliet ta' veru. Hawnhekk għand Martina's Souvenirs and Gifts li jinsabu triq il-wied Birkirkara. Miftuħin il-ġimgħa kollha. Ċemplu fuq in-numru għal aktar dettalji jew fiċċuna fuq il-paġna ta' Facebook. Nixtiequ il-miliet u s-sena tajba lil kulħadd. Ħbibti għaj, ejnu lil dawn il-negozjanti illi qegħdin jirriklamaw waqt din it-trasmissjoni. U ngħidilkom hekk għaliex dawn huma nies li qegħdin jemmnu fina u allura huwa fil-kompitu tagħna illi ngħidilkom biex tixtru r-rigali u l-prodotti u s-servizzi minn dawn li qegħdin jirriklamaw magħna b'mod partikolari f'dawn iż-żminijiet tas-sena Charity Begins at Home. U allura importanti ħafna li ngħinu n-negozji Maltin huwa xi jinftakru kemm batejna l-kol fil-pandemija. U allura importanti illi nuru lid ta' solidarjetà anke wkoll man-negozjanti li wara kollox imexxu il-maġġoranza tal-ekonomija f'pajjiżna. Nsellim il-ġdid lin-negozjanti Maltin u għawċin kollha. Attif, il-fatt li jiena bekk tfajt l-awtonazja u l-abort forsi poġġejthom f'kuntest differenti. Għaliex kif qegħdin ngħidu mela hawnhekk kellek min qed għallek isma' ma kommettix ruħu ta' qed staqsa sinju u sew għamel nistaqsa għax għajmilna diskussjoni. Imma qegħdin nitkellmu fuq persuna li m'għandix il-jett li titkellem, ċoj m'għandix is-saħħa li titkellem għax hija fil-ġuf. Mill-banda l-oħra, ma taħsibx illi dik it-tarbija ħadbati tkun edbati illi ma jkollix abiltajiet, ma nafx ma jkollix l-indipendenza tagħha, ma nafx jaħseb dik il-persuna għaliex daw il-persuna ħafna drabi qas ikun hemm communication pereżempju komunikazzjoni. Iva, dak huwa punt importanti, imma għana biex nifhmu li il-bniedem huwa maħlu minn il-ħalli Alla. Alla jaf li jekk jitwieled dik it-tarbija jista' ibati, imma ma irix biex inneħi il-ħajja tiegħu u jħallih biex jitwieled. Allura meta jitwieled kif diġa qed, Alla jagħtina opportunità biex nieħdu ħasib ta' dawk il-nies. Ana f'Malta hemm ħafna ċentri, pereżempju dar tal-Providenza, dar il-Kaptan, hemm nies li huma għandu bżonnijiet speċjali qed gvern u anke il-Knisja, il-soċjetà qed tieħu ħasibhom. Allura meta jmorru għandhom ngħinhom xi inħossu tbatija joffer sodisfazzjoni. Allura naħseb Alla jagħtina opportunità sabiex aħna wkoll naħdmu għal ġid ta' soċjetà ngħinu lil ħaddieħor sabiex inkunu in-nies ġenwini u diem Alla. Jekk pereżempju fid-dinja m'hemmx tbatija, allura kulħadd se jħoss l-istess mod. Jekk kulħadd huwa pereżempju Prim Ministru, kulħadd huwa perit, kulħadd huwa tabib, allura id-dinja ma jistax jimxi u timxi lu dim. Allura dan hija sistema tal Alla li Alla ħala bnedmin f'kuluri differenti, f'abilitajiet differenti, kapaċitajiet differenti u anke ċinis bi kundizzjonijiet differenti. Sabiex fil-imkien hemm fis-soċjetà naraw kuluri differenti tal-bniedem u ngħinu lil ħaddieħor kull u fl-imkien immorru nimxu li qudiem. Naħseb din hija subuħija, din id-diversità, din hija xi ħaġa li Alla ħala blan għalina il-bnedmin sabiex nafu dawk il-valuri. Pereżempju, għana dejjem nitkellmu dwar il-valur ta' solidarjetà, ta' ġenerożità, ta' lealtà. Imma jekk kull bniedem huwa b'saħħtu, kull bniedem huwa għani, allura fejn nużaw dawn il-valuri? U kif nistgħu nippratikaw dawn il-valuri? Allura Alla jrid li l-bniedem jippratika dawn il-valuri etiċi fil-ħajja tiegħu kemm jista' jkun. Allura dawn in-nies meta jien qatt ma jien nifhem b'mod ġenwin li dawk it-tfal meta jitwieldu jissofru huma u anke il-ġenituri tagħhom. Imma fl-aħħar mill-aħħar
Alla ma jiġix li minħabba din it-tibatija inneħu dawn it-trabi. Imma fil-abort għana biex ukoll nifmu li mhux kull darba it-abort isir minħabba ixi problemi tas-saħħa tat-tarbija. Imma ħafna drabi in-nies ma jridux għax ma jkunx iridu dik it-tarbija. Tarbija, għax huma jridu, huma jridu partners, huma jridu biex jgawdu il-ħajja sesswali jew tal-imħabba, imma id-doveri li huma marbuti ma' dik dawn ir-relazzjoni ma jridux biex ġoru. Għalx raġuni jew oħra persuna aħna din ngħidu isma' mhux aċċettabbli. U maħanix nikkundanna u l-ħat ta' għol diri għawnek, għanzi, nissimpatizzaw u nuru li ta' l-biberija, li ta' solidarieta, li ta' lajnuna, tajjeb, dawk in-nies li għamlu abort, u diri maħanix nikkundanna u l-ħat, il-kundanna ħallu għal-min għandu jatija, u għamlu li ħat mandu jikkundanna ħat li falla, u għalla u kol ma jikkundanna xaqseb wara. Imma, aħna qegħdin ngħidu li jisma' il-ħajja hija sabiħa walu l-abort mhijiex qiegħda fil-vokabolarju ta' ħafna mill-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċinien nitkellmu fuq pajjiżna. Sabat għandek hemm raġunijiet li eċċessjoni li jista' jkun li wieħed iħares lejhom. Ma dikha kwistjoni oħra. Mela ħa nieħdu żewġ telefonati. Hello. Lob senjor tajjeb ka. Lilek ukoll ħabi. U senjur ukoll. Jiena nara li l-abort hemm żewġ fażi. L-abort meta tarbija hija sewwa u l-abort meta t-tarbija ma tkunx kif suppost. Issa jiena fl-opinjoni tiegħi jekk kien hija tarbija sewwa, jien ma naqbilx xejn ma l-abort. Għax aħna rridu nżidu l-popolazzjoni għax aħna. Ma mhux kif konna fl-antik f'saba titfal u tminja u eċetera, illum l-iktar li l-familja iżhom żewġ titfal biex ittihom dak li għandhom żonn u ma tħallihom neqsim minn xejn. Jiġifieri ma naqbilx meta tarbija hija sew l-abort ma naqbilx miegħu. Issa meta jkun hemm ċirkustanzi tat-tarbija allura għandhom jiddeċidu l-ġenituri u mhux il-gvern għax li qed jiġri dal-pajjiż hemm maġġoranza klar. U dina ma tantx nitkellmu fuqha li mhux qed jiddeċidi l-poplu, qed jiddeċidi l-Parlament u meta l-Parlament ikollu s-saħħa iktar minn l-Oppożizzjoni li ma taqbilx, kollox qed jgħaddi, dispjaċina ngħid, jista' jkun il-gvern ieħor ta' jekk ikun fil-gvern jagħmilha, imma l-poplu jisu da' żmien m'għandux deċiżjonijiet. Id-deċiżjonijiet qed jittieħdu kollha fil-Parlament u l-awtorażma l-istess. Dina ħaġa li tiddeċiedi dik il-persuna l-anzjana jkun min ikun hekk tix tibqa' tgħix jew le. Dik l-opinjoni tiegħi insemm ikun. Nirringrazzjawk għandu telefonata l-oħra, is-sinjur għamel żewġ punti interessanti għal u l-volum tat-televiżjoni ħalli nkunu nistgħu niftehmu ninsabu f'xandira diretta illum għandna 6 minn dan ix-xahar ta' Diċembru, il-ħin huwa 6:18 qed jimmarka l-alloġ fl-istudio stana. Nisperaw li jaqbel ma' dak li għandkom iwaħħal mal-ħajt jew f'idejkom. Hello. Hello. Insellimlek. Nisellimlek jiena wkoll, Karl. Għajdilna hi. L-ewwel nies jiet nagħti proxiet lilek ovvjament, imma ta' hija l-għażiż liħol qiegħed ikellmek. Ġifieri sewwa. L-ewwel qed titkellem verament tajjeb, verament tajjeb. Issa, kif fatt inti aħna mhux qed nitlu f'reliġjonijiet, jiena relazzjoni għandi ma' Kristu Ġesu. Bħal mandu hija li Allah, ovvjament. Però il-kmandament la toqtolx hija hemm. Mhijiex kwistjoni jekk jiġġudikax Alla jew le, Alla m'għandux għalfe jiġġudika, Alla hemm il-kmandamenti biex jimxu fuqhom. Sewwa, issa le ma naqbilx mal-awtanasja u lanqas ma l-abort. Għal-kwistjoni, jiena t-tibetija jkellu tewmin. In-natura stess, peress li daw it-tewmin ma kienux ħajkunu sewwa, sewwax ma kellhom partijiet neqsini ġifieri, stess
ħelsetom, ġiviri kull madamu, 8 minuti 10. Sewa, mela, jekk inħallu l-fiduċja tagħna fil-mulej, alla, dak li għandu jsir, ħajsir, imma ħajsir sew. Mela, jiġifieri, jekk bniedem ħajtu wieħed kondizzjoni ix-xini, alla ħajdih is-saħħa lill-ġenituri tiegħu, illi mhux tal-li jaċċettaw, tal-li ara min ħares leh u jgħid xi ħaġa kontru jih, jew imissulhom. Ok, ħabib tiegħi għamilt ħafna punti interessanti, ħadd pjaċir kif indirizzajt lil-Latif. U hekk sabiħ li għandna nindirizzaw lil xulxin, indirizzajtu bħala ħija kemm hu sabiħ li nindirizzaw lil xulxin bħala aħwa, wara kollox aħna minn aħna. Apparti li għanna forsi li semmu l-kuljom differenti, imma pija aħna jew xi titlu li ma jisfew xej, illi aħna l-koll l-istess, mhux vera sabiħ proset ħafna. U naħseb li għamilt ukoll punti validissimu. Ħa naqra dan il-messaġġ ukoll, good afternoon, Karl, aħna ġenituri ta' ġuvni b'diżabilità, ngħidlek illi fih ħafna xogħol u ħafna mħabba. Aħna ngħixu kuljum challenges kbar. Imma meta li tagħmel tagħmlu bimħabba tinsa kollox. Aħna ħbib taħuk John, sellinna ħafna għalih, mela lejn insellilek għal hija Johnny wkoll. Interessanti ħafna tinduna n-nies il-varjetà ta' kif jaħsbuha u jitkellmu dwar dan is-suġġett. All right, xi ħadd joqgħod jgħidilna Iva, nħu gost nismakom titkellmu fuq da s-suġġett għaliex huwa suġġett li għandu jiġi diskuss u mhux li naħarbu minnu. Iva, ndiskutuh bħala ċittadini, m'aħniex esperti fuq is-suġġett la jien u lanqas għatif, imma qegħdin nitkellmu l-ħsibijiet tagħna u kif ovvjament jaħsbuha wkoll ħutna il-Musulmani. Ma nafx jekk għandniex telefonata oħra, Wilfred. Ħalli mbagħad naddu għal Latif. Hello? Hello? Yes, nsellim lek. Hi Karl, nsellim lek, thank you ħafna tal-programm. Jiena l-opinjoni tiegħi sewwa fuq l-abbord u affarijiet oħra. Jiena qed inħoss, Karl, hija ħadd ma jkun irid lill-bniedem jiġi iddiformat jew imperfett għalkemm aħna kollha bl-imperfezzjoni, jien l-ewwel wieħed mhix perfett. Imma jien naħseb li l-ebda familja fid-dinja mhux għaw Malta u l-Musulmani u whoever they are ma jkunu jridu it-tfal tagħhom ikunu sort of handicapped jew mentally jew physically, ma naħsibx. Hekk qed tistaqsi mistoqsija lill-umanità jekk hija vera umanità sana u parents ikunu sani, ma naħsibx li jridu pereżempju tfal ikunu hekk, jiġifieri. Jiena nara wkoll pereżempju correct me if I'm wrong, I stand for correction. In-natura stess, meta jkun hemm miscarriages fil-mara, mhux naħseb kollha ġifri 100% każi, imma hemm naħseb percentaġġ mhux baxx li jkunu in-natura tobżoqhom għax ma jkun hemm imperfezzjoni fil-fetus, naħseb jien. Issa kemm xi tobba ovvjament jifhmu iktar minni jkunu huma li jagħtu risposta, però on the other hand, ġifieri problema jgħaddi issa rigward l-abortion li hija ovvjament ħaġa kera. Li inti toqtol tarbija u inti jekk hija di t-tarbija tkun biex ormai jkun 100% kif suppost bis-saħħa u bl-apparenza bis-sbuħija u God bless it-tfal huma anġli. It-tfal huma l-iktar xi ħaġa li tisuppost tagħti potenzjal assolut kura speċjali, imħabba speċjali, għax hemm hekk tara l-Alla, mhux fil-bnedmin adulti, Karl. Fit-tfal inti tara l-Alla, tara sbuħija tal-innoċenzja, tara s-serenità, l-għajnej kif iħarsu u l-mossi. How on earth can a person destroy a child? Issa il-problema jadi aħna l-Ewropa qed inaqsu il-birth rate aw il-birth
rate is rate at ton os Malta. Ton os irrata ta' irrata ta' twelid. Issa, il-problemi jadika, this is a very crucial point. Jekk aħna l-Ewropej u aħna qegħdin parti mill-Ewropa, innaqsu it-tfal il-kreazzjoni il-xismu. Aħna rridu nagħmlu, ikun hemm strateġija kemm għandek bżonn nies fil-pajjiż. Issa jekk int l-Ewropa qed naqqas il-birth rate u pajjiżi oħra qed iżidu l-birth rate rispett kollu lejn il-Musulmani, dawk ikollhom ħafna tfal. Jiġifieri. Skużi? U sew jagħmlu. Le, skużi, ma mhux mhux dak affarijiet tagħhom. Imma inti jekk inti kollok potenzjal qawwi iktar minnek, ħajjiġi li inti tkun xaħad il-barra mhux ġewwa. Jekk inti kollok over and above the limit of population, inti u inti tkun żgħir, inti mhux se tagħmel xejn. Mhix problema tal-Musulman, il-problema hija tan-nies oħrajn. Le, kulħadd jaħassa, mhux il-Mani biss, mhux il-Musulmani biss. Dawk li katru ħafna tfal, l-Afrika. Sewwa jagħmlu. Eħe? Tajjeb jagħmlu sewwa. Għaliex le? Ok, jiġifieri, però seħd imbagħad nibda naraw dik il-poverta, nis raġdaqshekk bid-dubbin, u morda u nagħmlu dan niġbru l-maratoni għalih. Imma il-poverta qiegħda għaliex. Il-poverta tal qiegħda li inti ma tismax. Il-familja tiegħek suppost inti biex jiġib it-tfal. Biex aħna ma ngħinux lil dawn in-nies biżejjed. Mhux aħna bħala Malti ta' bħala Maltin jew jien bħala kar. Imma aħna bħala nies illi aħna ninvestu fil-bombi, fil-nukleari u fl-affarijiet bħal dawn li ngħidu dawn nies. Mhux dejjem. Ċarmira. Mhux dejjem. Miljuni intef u biljuni, triljuni fl-armamenti. Mentri baxar ċentezmi kuljum tisqi tarbija. Diri, ma nafx, ma naħsibx li ħanaslu fistat fid-dinja ngħidu l-isma inti ma jkollokx tfal iżjed, ma naħsibx tagħmel sens, nedukaw, all right, iva, naqbel li għandna nedukaw u jekk hemm bżonn jintużaw il-kontraċettivi, eċetera, eċetera, għandna bżonn nedukaw lin-nies. Imma mhux li tgħid il-persuna isma' għax inti tagħmel it-tfal allura tagħmel xi iżjed għax inkella jiena il-tributi għaj ma jgħamilx tfal, allura ħanġi fil-minoranza u jien ma nkunx nista' nikkompetilek. F'dan il-każ il-Musulmani jħobbu jagħmlu ħafna tfal. Sewwa mhux kollha tagħda wol diri għad tibżew xi tfal għandu xi merħla. Ma naf persuni li għandhom ħafna tfal, kif konna aħna wara kollox snin ilu. Jiena naħseb li għandna tfal huma sbieħ ikattru il-familja kabru il-familja. Issa kwestjoni ta' spejjeż u mhux spejjeż. Ħadd ma mitbilġuh jgħidulek jiena fil-familji Maltin u għawċim, tgħidu li l-Afrika timutu niżbilġuh, tiżgura timutu niżbilġuh l-Afrika. Jekk ħallejni jhom hekk, jekk nieħdu gost noqogħdu ngħidulhom pajjiż tat-tielet dinja noħdu gost nagħtu din l-enfasi fuqha meta mbagħad id-dinja qed tonfoq ħafna flus f'ħafna ċuċati oħrajn illi ħallu biss aktar flus fil-bwiet ta' dawk illi għandhom aktar milli jmissu. Dik l-inġustizzja attiv. Jien irid biex ngħid xi żewġ kelmi dwar dan dak il-punt li għajjem. Il-Kurani m'għaddas jipprojbixxi l-abort minħabba l-bażi ta' problemi finanzjari. U alla jgħid jien kota li toqtlux lil ulidkom minħabba l-biża tal-fuqar. U aħna li nipprovdu għalihom u għalikom. Tassew il-qatil tagħhom huwa dnub kbir. Jiġifieri skont it-tagħlim Iżlamiku minħabba s-sitwazzjoni ekonomika jew finanzjarja jekk inneħu jew ma jitwieldu iktar tfal dan hija dnub skont it-tagħlim Iżlamiku. Imma Alla jgħidu wkoll li l-qatil tal-bniedem jew tal-tarbija mhuwiex qatil fiżikament biss. Imma anke jekk jitwieldu tfal, anke jekk wieħed tnejn jew tlieta, jekk il-ġenituri ma jagħtuhomx it-trobija xirqa, it-trobija tajba, l-edukazzjoni tajba, il-valuri, il-morali tajbin, jiġifieri huma wkoll qed joqtlu it-tfal tagħhom. Għax huma joqtlu il-futur tagħhom, joqtlu il-morali, il-krattru tagħhom. Dan il-kelma huwa importanti li qtil ma jfissirx biss fiżikament u anke spiritualment, moralment, minħabba l-edukazzjoni, jekk il-ġenituri ma jagħtuhomx
upbringing your il-trobija xira dan ukoll it-til tal-tarbija. Dawn il-pajjiżi dak il semma il-ħabib tagħna. Il-fqar mhuwiex minħabba il-tfal, il-fqar hija minħabba li hemm pajjiżi il-mexxejja tagħhom qed ma jagħtux każ ma jagħmlux ġid għall-poplu tagħhom. U anke d-dinja moderna, il-pajjiżi l-kbar qed jieħdu riżorsi tagħhom u jġibu fi pajjiżhom u jonfqu ħafna dawn il-poter jol-ġid. Fl-armamenti kif semejt tajjeb int. Imbagħad nitfgħuhom ġo kaxex il dawn in-nies nitfgħuhom f'kontejner u noħduhom f'pajjiżi. U mhux tal-li jaħdmu daqs klieb imma nkoll ma ntuhomx flus jew dinjità kif jgħixu. Jien nemmen li meta Alla jgħid fil-kitieb tiegħu li ma toqtlux minħabba ekonomika jew finanzja minħabba situazzjoni tal-finanzi it-tfal, dan ifisser li Alla jaf li qed jipprovdi biżejjed il-likkel u affarijiet bażiċi għall-umanità kollha għad-dinja kollha. Huwa aħna li ma nagħtux lil ħadd ieħor u jridu li nieħdu il-kejk kollu u ma nagħtux li naqsmu il-kejk u nagħtu biċċa lil kulħadd. Il-kilba, il-kilba ngħidula dik. Ħan neħdu dan ir-riklam, pannettone hija kieku għandi ħafna flus nibatilkom il-pannettone anke intom illi m'għandkomx forsi xtieklu xi ħaġa wkoll xokkanti u ħan uru filmat anke wkoll waqt sezzjoni llum. Fader Marcellino jgħid li hawn ammont ta' nies illi m'għandhomx jieklu għalkemm noqogħdu ngħidu ħafna affarijiet hawn Malta. Ftit huma m'anke kien hemm wieħed ukoll għandna nħossuna illi mhux sew. Li aħna narmu l-ikel ta' kuljum ninġabru tunnellati ta' ikel fis-sena illi narmu aħna ma ta' minnu mejjed bil-ġuħ. Baqgħu magħna. Iż-żmien tal-festi, iż-żmien tal-ħelu. Pannettone drus. Illum ħantikom informazzjoni dwar dawn il-pannettone li huma maħdumin lokalment minn pasticċir eċċellenti Taljan, t'esperjenza kbira, jiena ftaħt waħda hawnhekk u r-rieħa taqsamlek qalbek. Isibu dawn il-pannettone kemm il-klassiko li tiswa 19 euros, insibu mbagħad il-pannettone Veneziano li tiswa wkoll 19 euros. Issibu pannettone ta' ċikkolato, ta' ċikkulata 24 euro. Mbagħad għandna il-pannettone tal-pistaċċo illi wkoll tiswa 24 euro. Mbagħad għandna il-baby pannettone li jiswew biss 2 euro u 50 euro ċentesmi. Kif wieħed qed jinnota, araw daqsxejn it-tjubija ta' din il-pannettone. Tarawha biss tistgħu. Ix-xommuha u lanqas it-tomuha, però ibqgħu fiċ-ċert illi malli taslilkom id-dar għaliex tistgħu iċċemplu fuq in-numru 797203 14 7972 03 14 taslilkom id-dar malli tarawha tiġikom il-kurzita biex tiftħuha u tibdew tikluha flimkien mal-familja tagħkom. Dan il-miliet għażel il-pannettone ta' drus mammulin lokalment minn pastiċċier dolċir ta' veru Taljan. Kollox maħdum lokalment xejn ma hemm ready-made. Vol dir dana beda jaħdem il-pannettone mill-bidunet. Ħarsu verament kemm hawn pannettone fis-suq, però mhumiex ta' livell għoli daqs kemm huma il-pannettone ta' drus. Ċemplu issa fuq 797203 14 79 03 14. Pannettone drus.
Ok, signori, grazie ħafna diskussjoni li baqgħet għaddejja waqt il-programm tagħna. Jidher li għandna aktar telefonati, ok, ħanieħdu telefonata oħra, grazzi li qegħdin magħna, ħalew. Ħalqu l-volum tat-televiżjoni. Jekk joġobkom, ħalli nieħdu l-aħħar telefonati sa jsir il-ħin u nagħmlu konklużjoni. Interessanti s-suġġett illum kif żwolġew ukoll fl-ewwel sezzjoni tal-programm tagħna tal-lum. Ħalew. Ħalew, insalmilkom. Insallimlek ħabib. Kemm baxx il-volum tat-televiżjoni. Insalmilkom u komplamenta ġurnata tajba. Ena. Kemm talaq it-televiżjoni. Alqu t-televiżjoni, ħalli ma nitilfux ħin. 10 gradi llum fil-gżejjer Maltin u Awċin hekk qed jimmarkanna temperatura fil-Met Office tagħna. Il-ħin huwa siegħa u nofs u ħames minuti. Ġurnata tajba. Lilek ukoll għajdinna. Jiena l-opinjoni tiegħi peress li aħna m'aħniex fl-istess kefa. Id-deċiżjoni għandha tkun ta' dik il-persuna li konċernata. Aħna ma nafux x'qed jiġri, ma nafux sa jiġri. Però il-bniedem għandu dritt jagħmel id-deċiżjoni tiegħu kemm fuq is-suġġetti li semmejtu u kemm fuq affarijiet oħra. Dak li nixtieq ngħid, dik il-final tiegħi. Il-bniedem għandu dritt jieħu d-deċiżjoni tiegħu u ħalli nispiċċaw biha din. Il-bniedem għandu dritt jagħmel id-deċiżjoni ta' adult. L-awtonazja meta nsemmejniha donna għadha xi ħaġa li nibżgħu nsemmuha din jew nibżgħu niddiskutuha aktar niddiskutu fuq l-abort. Jista' jkun li hawn ħafna nies ma jaqblux mal-abort imma jaqblu mal-awtonazja. Jista' jkun ukoll. Għaliex meta nifsħu diskussjoni aħna aktar tinqeleb fuq l-abort u fuq l-awtonazja donnu qishu m'għandniex deċiżjoni finali. Jista' jkun li ħafna nies kienu jemmnu jgħidu li jisma' le l-awtonazja mhijiex tajba. Imma forsi wkoll il-ħajja tal-limhom u allura ddew minn esperjenzi ta' ħbieb jew nies viċin tagħhom li kienu tant batuti fis-sija tal-prova tagħhom meta ħallew din id-dinja illi forsi jirrealizzaw jgħidu isma' allura kienet tkun deċiżjoni tajba li persuna ingħata il-permess li jagħmel l-awtonazja u baqax jibati dik it-tbatija sakemm il-ħalli ħadu minn din id-dinja. U allura jista' jkun li jagħta għaw nies issa li qegħdin jaħsbuha forsi differenti. Allura ikollna ċans niddiskutu aktar il-qudiem anke wkoll dan is-suġġett. Okej, il-bniedem huwa adult jista' jiddeċiedi għalih innifsu. Jekk ngħidu dan m'hemmx differenza bejn il-bniedem u l-animali. L-animali jridu jagħmlu dak li jixtiju. Il-bniedem huwa animal soċjaliku. Huwa jaf għalla tagħna kuxjenza u tagħna limiti di dak li nistgħu nagħmlu u dak ma nistgħux. Jiġifieri, jekk kull adult għandu dritt biex jagħmel id-deċiżjonijiet tiegħu kif irid, allura jien irid biex insu fuq 60 km per hour. Liħor qed irid 100 jew 200, xi ħadd irid biex juża d-drogi, xi ħadd irid biex jixrob alkohol kemm jista' jkun. Allura jekk aħna ngħidu dan il-punt li kull bniedem għandu dritt li jagħmel deċiżjonijiet tiegħu, allura fejn se nispiċċaw? Id-dinja ma jistax jien timxi il-quddiem. Hemm nista' insemmi ħafna affarijiet li fejn hemm nies li jridu biex jgħixu ħajja b'dak il-mod. Imma nistgħu nagħtu permess jekk kull adult għandu dritt. Allura għaliex għandna parlament? Għaliex għandna qorti fejn jiddeċidu li min jagħmel tajjeb min jagħmel ħażin? U għaliex qed tagħlim ta' reliġjoni differenti? Allura dan mhuwiex il-punt meta jien dejjem nagħti xi ngħidu pereżempju eżempju. Min ħala il-mobile jew tazza il-ħalli ta' dal-designer tal-tazza u jaf li dak nużaw għat-te, kafe, jo l-ilma, per eżempju. Alla huwa il-ħalli u designer tal-umanità, tal-bniedem. Alla qed jagħtina xi ngħidu regulations sabiex dak li nistgħu nagħmlu u dak ma nistgħux. Huwa biss jista' jgħidilna the conditions jew regoli kif nistgħu ngħixu l-ħajja tagħna u ħadd lieħor meta Alla fil-reliġjonijiet kollha qed jgħid
li il-qatil tal-persuna huwa mhuwiex permessibbli, allura ma nistgħux ngħidu aħna li huwa permessibbli. Jekk nagħmlu hekk, allura jmorru kontra r-rida tal-ħalli li ħala l-umanità u l-bniedem. Atif, thank you. Grazzi ħafna għall-istidina tiegħek. Lilek u l-familja. Grazzi ħafna u nawguralkom il-festi tajba lilkom is-semija kollha u l-familja F Living. God bless you all. Grazzi mill-qalb. Thank you. Sinjuri, ibqgħu magħna minn hawn u fit-talħin ieħor neqilbu kompletament is-suġġett ħanitkellmu dwar il-prevenzjoni fuq il-pala tas-sieq flimkien mal-podjatrist tagħna Dr. Stephen Mizzi. Wara ħanitkellmu x'qiegħed jiġri dwar il-proprjetà, is-suq tal-proprjetà f'pajjiżna. Jindika biċ-ċar li jagħtaw nies li jgħixu f'garaxijiet pereżempju. U allura tajjeb illi niddiskutu dan is-suġġett dal-bini kollu li qed jinbena. Għandna bżonnu naffordjawh bħala ċittadini daw l-prezzijiet illi qegħdin aktar ma jmorru jitilgħu il fuq. U meta ngħidu sma ħanixru post tal-li isien. Dakha ifisser il-pjan ta' kif inhi minn barra barra jew u meta jkollok ġewwa meta tkejjel x'sa jkun hemm, ħajkun hemm inqas spazju. Insomma, ħatkellimna dwar dan u ħanniddiskutu flimkien ma' Janice Azzopardi. Mbagħad Dr. Michael Gallier, psikologu tagħna, u llum John Bandi, illi ħajkun magħna waqt din it-trasmissjoni wkoll għandna suġġett interessanti ħafna. Ħajkun hekk ara. Xi wħud jafu ikunu id-del tiegħek miegħek fid-dawl imma mbagħad waħdek fid-dlam. Ibqgħu magħna. Bing bada bing! Bing bada bing bada bing bing bong! Bing bada bing bada bing bing bong! Bang bang bang! Bang bang bang! Bong bong bong, bing bada bing bing bang, hey, bing bada bing bada bing bing bang, bing bada bing bada bing bing bang, bang bang bang, bing bing, bong bong bong, bing bada bing bang bang, hey, bing bada bing bada bing bing bang, bing bada bing bada bing bing bang, bang bang bang, bing bang bang, bing bang bang, bong bong bong, bing bada bing bing bing.